Bejn is-Siġġiewi u l-Qrendi hemm l-irħajjel medjevali ta' Ħalxluq. Dan il-villaġġ għadu kif kien f'din l-epoka u juri kif kienu l-irħula Maltin madwar 700 sena ilu. Dan l-irħajjel flimkien ma' tlieta simili iffurmaw ir-raħal tas-Siġġiewi. Skont dokumenti tal-1514, 16-il sena qabel ġew il-kavalleri qaw Malta f'Ħalxluq kien hemm 37 dar. Hawnhekk wieħed isib il-kappella ta' żmien medjevali iddedikata lil Santa Marija. Din il-kappella tkun miftuħa bis-salfesta iċċelebrata il-ħadd wara 15 ta' Awwissu. Il-festa ta' Santa Marija f'Ħalxluq tibda s-sibt fil-għaxija b'qudiesa f'din il-kappella, imbagħad il-ħadd f'jum il-festa se ssir qudiesa filgħodu u fil-għaxija jsir marċ u programm mużikali mill-banda San Nikola ta' din il-lokalità. Fl-okkażjoni tal-festa se jsir kemm nar tal-art kif ukoll tal-ajru. Brian Borx mill-laqda tan-nar San Nikola tas-Siġġiewi tana dettalji dwar l-ispettaklu tal-lob tan-nar tal-art. Waqt in-nar tal-art ħajkun hemm reddjena partikolari li ssir is-Siġġiewi biss. Din hija sfafar intonati, kull suffara ddoq in-nota differenti u ħatkun sinkronizzata mal-mużika u ħandoqqu l-Ave Marija għall-festa ta' Santa Marija ta' Ħalxluq.